Waqt ċelebrazzjoni li fakret il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Kamra tal-Kummerċ Ewčija, il-Prim Ministru Roberta Bella sostna li llum nitkellmu fuq Għawdex bħala eżempju li fih nżewġu tkabbir ekonomiku mal-ġid komuni. Il-Prim Ministru Roberta Bella fisser li l-Kamra tal-Kummerċ Ewčija bħala sieħeb strateġiku u vuċi importanti għall-Gvern dwar Għawdex. Semma l-kwistjoni tal-insularità doppja u l-aċċessibilità li titkellem ħafna fuq għall-Kamra tal-Kummerċ Ewčija u semma kif il-Gvern jibqa' determinat li jindirizza dan. Hawn semma mhux biss it-tieni fiber optic cable li tlesta iżda issa l-permessi meħtieġa li nġabu biex jibda x-xogħol fuq l-airfield. Dr. Bella spjega li la darba dan il-proġett jitlesta mhux biss se joħloq konnessjoni bejn iż-żewġ gżejjer iżda jġib niċċa ekonomika li toffri attivitajiet ta' valuru li f'Għawdex. Il-Prim Ministru nnota kif illum il-ġurnata l-Għawċin jistgħu jażlu li jaħdmu f'Għawdex. Hekk ukoll rajna li fl-aħħar snin in-negozji Għawċin ħossuhom konfidenti biżżejjed sabiex jinvestu f'Għawdex. Dr. Bella fisser l-istrateġija ta' Għawdex bħala gżira ta' villaġġi li hija waħda importanti u qal li bl-isforzi ta' kulħadd fosthom il-komunità tan-negozju nistgħu nsaħħu l-identità Għawċija flimkien ma' tkabbir ekonomiku u l-ġid komuni. Hawn qal li l-Kamra tal-Kummerċ Ewčija tul dawn l-aħħar 25 sena kienet tattur favur bidla pożittiva. Sa dan it-tant Daniel Borġ, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Ewčija, enfasizza li l-attività servit bħala punt importanti ta' riflessjoni biex janalizzaw il-kontribut tal-Kamra fil-passat u fil-preżent.